L-Iskola Primarja tar-Rabat fejn dan il-Kulleġġ San Nikola organizzat ġurnata speċjali b'numru ta' attivitajiet li l-għan prinċipali tagħhom kien li jwasslu l-messaġġ dwar l-importanza tal-konservazzjoni tal-ilma. L-istudenti kollha li jattendu dan il-kulleġġ ħadu sehem fatt ta' attivitajiet differenti li wasslu dan il-messaġġ mhux biss lill-istudenti u l-familjari tagħhom iżda anke lill-komunità rabtija kollha kemm hi. L-istudenti tal-kindergarten kellhom attivitajiet sportivi fil-bita tal-iskola organizzati mill-għalliema tal-eżerċizzju fiżiku b'kollaborazzjoni ma' Sports Malta li permezz tagħhom it-tfal kienu attivi fiżikament waqt li tgħallmu aktar dwar l-użu tal-ilma. It-tfal tal-ewwel sena tal-primarja daru dawra mar-Rabat permezz tal-Malta Fun Train u magħhom ħadu stixxun magħmul minnhom stess messaġġ favur il-konservazzjoni tal-ilma. Anke l-istudenti tat-tieni, il-5 u s-6 sena imxew mill-iskola sal-fost tal-imdina messaġġi dwar il-konservazzjoni tal-ilma magħmulin minnhom stess. Kellhom stixxun u posters b'suġġerimenti prattiċi dwar kif għandhom inaqsu il-konsum tal-ilma. Wara kellhom sessjoni ta' qari fil-miftuħ. Il-kodba relatati mat-tema tal-ġurnata ingħataw mill-Kunsill Lokali tar-Rabat, mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma kif ukoll mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Itteriżmu. L-istudenti tat-tielet u raba' sena kellhom dawra mat-Tramuntana ta' Malta b'waqfiet f'lokalitajiet differenti b'konnessjoni mal-ilma fosthom lajn tal-ħassilin fir-Rabat u l-banjiet Rumani fajn toffiħa. F'kull waqfa kellhom jirrispondu mistoqsijiet dwar l-ilma u l-konservazzjoni tiegħu. Din l-attività kienet kollha kemm sponsorjata mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma fil-fondi tal-Life. L-organizzazzjoni ta' din l-attività kienet fidejn il-kap tal-iskola flimkien mal-assistenti kapijiet tagħha u l-kumplament tal-istaff tal-Iskola Primarja tar-Rabat. Aħna qed nipparteċipaw f'dan il-proġett biex inkunu nistgħu ngħidu lit-tfal u nħeġġuhom jikkonservaw l-ilma u mhux neħlu l-ilma. Fid-dinja għandna problema kbira tal-ilma u tfal minn età daqshekk tenera tajjeb li jkunu jafu li għandna nibżgħu għall-ilma.